Anzjana ta' 65 sena u tifel ta' 5 snin li t-nien jiqogħdu n-naxxar tieħdu l-isptar għal aktar osservazzjoni wara l-karozza li kienu fija tat-tip Mercedes inqelbet wara ħabta ma' vettura tat-tip Peugeot. Din tal-aħħar kienet misjuqa minn raġel ta' 40 sena li joqgħod ukoll in-naxxar. L-inċident seħħ għal ħabta ta' nofsinhar fi triq San Pawl in-naxxar. Jidher li b'kawża tal-impatt il-karozza misjuqa mill-anzjana ħadet il-bankina u nqalbet. Net News huwa informat li kemm it-tifel u anke l-anzjana sofrew biss minn xokk qawwi. Fil-post issejħu l-Pulizija, membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll ambulanza. Tant l-erba filgħaxija l-ħabta tas-seba', Net News irċieva rapport ta' vettura tat-tip Toyota Hilux li baqgħet dieħla f'parapet ta' dar privata fis-Siġġiewi. Il-kasseħ fi triq Mons Michela Zuppardi li għall-bypass ta' Siġġiewi li twassal lejn iċ-ċentru ta' din il-lokalità. Net News huwa informat li x-xufier ta' 59 sena resident is-Siġġiewi tilef il-kontroll tal-vettura e kif il-kondizzjonijiet ta' triq ma kinux ideali minħabba x-xita. Fil-post marru pulizija kif ukoll ambulanza li ħadet lir-raġel li kien waħdu fil-ħin tal-inċident lejn l-isptar Mater Dei għall-kura. Għalkemm jidher li sofra biss ferit ħfief, ir-raġel inqabad fil-vettura u kellu jinħareġ mill-vettura grazzi għall-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn iż-żewġ każijiet għadhom għaddejjin.